L-avukat Tonja Bela huwa nominat tal-Prim Ministru għall-Qorti tal-Awdituri tal-Unjoni Ewropea. Il-Gvern Malti kien mitlub jinnomina kandidat biex jiservi fuq din l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea fid-dawl il-mandat tal-Luis Galea se jkun qed jiskadi dalwaqt. Il-Qorti tal-Awdituri hija meqjusa bħala gwardjan tal-finanzi taċ-ċittadini tal-Unjoni Ewropea u l-punt ta' tluq tax-xogħol tal-awditjar tagħha huwa il-budget u l-politika tal-Unjoni Ewropea. Il-Qorti Ewropea tal-Awdituri tawditja l-budget kemm f'termini ta' dħul kif ukoll ta' nfiq. Tonja Bela li preżentament huwa deputat mexxej tal-Partit Laburista huwa avukat b'esperjenza ta' 33 sena fil-qrati Maltin. Huwa speċjalizza b'mod partikolari fil-liġijiet kostituzzjonali u amministrattivi. Bela huwa opinjonist ewlieni magħruf għal pinna mirquma tiegħu. Fl-1989 kien kofondatur tal-Partit Politiku ġdid f'Malta l-Alternattiva Demokratika u fl-1996 kien maħtur bħala wieħed minn 3 kummissarji fuq il-Kummissjoni tal-Impjiegi. L-Avukata Bela se jkun it-tielet Malti li jservi fuq din il-qorti. Dan wara li f'amministrazzjonijiet preċedenti kienu nominati l-eks Ministri Nazzjonalisti Luis Galea u Joseph Bonnici. Hija ħatra li ovvjament se tibdilha ħajti, ġifieri mhux ħajti biss imma ħajja il-familja tiegħi wkoll. Hemm stadju ieħor importanti li wieħed jitjoqgħod għalih proprju l-proċess li jsir issa meta dak li jkun jiġi ngħidu hekk interrogat, allura dak wieħed jistudja li għax huwa aktar milli politiku akademiku huwa xi ħaġa akademika. Però llum wasalt fi żmien jien li din it-tip ta' sfida ma niddejjaqx minnha. Kemm għalija nnifsu speċjalment tal-pajjiżi. Inti għad li jiena wieħed mill-pilastri, però nista' nserraħ kulħadd li l-Partit Laburista għandu mażġar ta' pilastri. Ġifieri għandu riserva u potenzjal qawwi ta' riżors uman illi żgur li ħajkun hemm min kapaċi jieħu posti u kapaċi jħossib il-partit kif ħassibu jien.